Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-irwieħ tal-familji ċefaj u Magra. Ijahuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjużi fl-imħabba ta' Alla li tolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbuk mulej Alla tagħna, għatina li dejjem inġarbu il-ferħ tar-rabta tagħna miegħek, għax lejna sħiħ u bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina b'kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tal-Makkabin. F'dak iż-żmien ħareġ mill-lar Antioku Epifani bin is-Sultan Antioku. Qabel ma beda jsaltan fis-sena 137 tas-saltna tal-Griegi kien miżmum Bran f'Ruma. Dik il-ħabta ħarġu minn Iżrael xi nies renegati u bdew ixewxu lil ħafna nies u jgħidulhom: ejja mmorru nagħmlu patt mal-ġentili ta' madwarna, għax kammilna li ksirnija magħhom laħquna ħafna ħsarat. Dan id-diskors inoġob u ndaħlu xi wħud mill-poplu u marru għand is-sultan u dantom is-seta li jdaħħlu d-drawwiet tal-ġnus. Bnew ġinnażju f'Ġerusalemm skont id-drawwa tal-ġentili, neħħew is-sinjali taċ-ċirkonċiżjoni u ċaħdu l-patt tal-qaddis, bdew jitħaltu mal-ġentili u bijew ruħhom għall-ħażen. Imbagħad is-sultan kiteb lis-saltna kollha tiegħu li l-kol kellhom jiffurmaw poplu wieħed u kull wieħed iħalli l-liġi tiegħu. Il-ġnus kollha għadu għad-digriti tas-sultan u ħafna minn Iżrael oġbithom ir-reliġjon tiegħu u offrew is-sagrifiċċji lill-allat folot u kisru jum is-sibt. Fil-15 tax-xahar ta' Kislew tas-sena 145 Antioku talla l-idolu, profanazzjoni u ħerba fuq l-artal u hekk ukoll tellaw artali fl-ibliet kollha ta' Ġuda. Ħarqu l-inċens fil-bibien ta' djarhom u fil-pjazzett. Il-kodba tal-liġi li rnexxielhom isibu għamluhom bċejjeċ u ħarqulhom. Kull ma kienu jsibulu f'xi ktieb tal-patt jew kella kien iħares il-liġi kienu jagħtuh il-mewt bis-saħħa tad-digriet tas-sultan. Imma ħafna minn Iżrael għamlu l-qalb u websu rashom li ma jiklux ikel imniġġes u ma għażlu li jmutu basta li ma jitniġġux b'ikel improjbit u ma jipprofanawx il-patt qaddis u mietu. Kbira kienet il-korla fuq Iżrael. Il-kelma tal-mulej rodda ħajl lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu: mulej, għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Ngħidu: mulej, għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Nada pal-aħħar minħabba l-ħżiena li jitilqu l-liġi tiegħek. Il-ħbula tal-ħżiena dawra mejta għal-quni, imma jien ma nsejtx il-liġi tiegħek. Ngħidu: mulej, għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Eħlisni mill-moħħrija tal-bniedem u nħares il-preċetti tiegħek. Orbu lejja dawk li jfittxu l-ħażen, dawk li tbedu mill-liġi tiegħek. Ngħidu: mulej,
għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Il-bot mill-ħżiena s-salvazzjoni għax ma jfittxux il-kmandamenti tiegħek. Nara l-dawk li ħallew kun iskerraħhom għax ma jħarsux il-kelma tiegħek. Ngħidu, mulej, għatini l-ħajja u jiena nħares il-kelma tiegħek. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena d-dawl tad-dinja, jgħid il-mulej. Min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Waqt li Ġesu kien riesaq lejn Ġeriko, kien hemm wieħed għama bil-qiegħda mal-ġenb ta' triq jittallab il-karità. Dan sama l-kotra tan-nies għaddejja u beda jistaqsi x'ġara u qalulu li kien għaddej Ġesu ta' Nażaret. U qabad jgħajjat u jgħid, Ġesu bin David, ikollok ħniena minni. Dawk li kienu mexxin qudiemu dew iċanfruh, isiktuh, imma hu aktar is-sokta jgħajjat, bin David, ikollok ħniena minni. Ġesu waqaf u ordna li jresquhulu qudiemu. Meta resaq staqsih, xi tridni nagħmillek? Li nara mulej, wieġeb dak. U Ġesu qallu, ara, iva, il-fidi tiegħek salvatek. U minnu fih beda jara u baqa' miexi warajh jagħti glorja lill-Alla u l-poplu kollu li ridadan beda jfaħħar lill-Alla. Il-kelma tal-mulej. Din hija ħżies it-talba tal-pellegrin. Il-kol kemm aħna pellegrini. Qegħdin noqorbu lejn tmiem il-ġimgħa is-sena liturġika, propju il-ħadd li ġej niċċelebraw id-destin tagħna. Id-destin tagħna hu li nkunu ma' Kristu Sultan fis-saltna tiegħu tas-sema. Għalhekk is-sena liturġika tagħlaq bil-festa ta' Kristu Re. U hekk ukoll dan il-Vanġelu itina is-sens kollu tal-ħajja tagħna. Għandna bniedem qami li ma jarax. Imma il-fidi iġġalu jħoss il-preżenza ta' Alla f'ħajtu. U jagħmel din it-talba tal-pellegrini sejħula. Mulej, ikollok ħniena minni. Jalla jekk din it-talba tkun it-talba tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Mulej, ikollok ħniena minni. Għamel li jiena ndoq l-imħabba tiegħek, għamel li jiena inħoss il-ħniena tiegħek. It-tieni punt infatti Ġesu jikkonferma dan u jgħidlu hija l-fidi tiegħek li salvatek, hija l-fidi li fetħitlek l-għajnejn mhux tant tal-ġisem imma tal-qalb. U t-tielet punt ta' tagħlima sabiħa għalina hu li dan il-bniedem baqa' miexi warajh ifaħħar il-Alla. Dan hu l-iskop tal-ħajja tagħna. Induqu l-ħniena ta' Alla, nimxu warajh, infaħruh biex oħrajn ukoll jiltaqgħu miegħu. Umu bil-wifqa, ejjew għalhekk il-dan Alla tal-ħniena li tagħna lill-Ibnu l-Għażiż biex ikun id-dawl fil-mixja tagħna lejn is-sema,
ejjew nitolbu il-talbiet tagħna. Għall-Knisja imqazza biex tkompli jgħid waslilna il-kelma tal-Mulej Ġesu li huwa id-dawl tal-ħajja tagħna nitolbu. Nitolbu għal dawk li għandhom xi seta fil-pajjiżi sabiex jaħdmu ħalli kull bniedem isib tassew il-libertà rileġjuża u jkompli fit-tfittxija tiegħu lejn Alla. Nitolbuk Mulej għalina il-koll ikollok ħnina minna fil-fraġilità tagħna, fin-nuqqas ta' fidi tagħna, għatina l-Ispirtu tiegħek li qawwina biex nibqgħu mexxin warajk sal-aħħar. Nitolbuk Mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbuk Mulej għaż-żgħażagħ tagħna. Għamel li fuq l-eżempju tal-Verġni Marija huma wkoll iwieġbu b'ġenerożità għas-sejħat li inti tagħmel. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-Missier Qaddis dawn it-talbiet tagħna. Għatina int l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħalli jenna inkun namlu mill-ħajjitna innu ta' tifħir lilek int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina Mulej li jis-sagrifiċċju li sejrin nofru lil-kobor tiegħek jaqlalna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbilna il-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristus Jedna. Il-Mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzu ħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jint battulna bħala Salvatur feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mimwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-Eżerċiti, smewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-Mulej Osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint Mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti
bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salt natek, ikun li tritjent kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, inti li tgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
ازدايد كلمة واحدة وروحي تكون فيا الجسم تاع كريستي nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sakrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristus Siedna. Ngħidu tliet Avamarijiet illumna Marija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.